it-tiġdid tal-Knisja eżistej huwa bżonn kontinu illi joħroġ mill-istess ħajja tal-Knisja. F'da serje ta' programmi muru sewwi Knisja tiegħi qegħdin nenfasizzaw u nirriflettu flimkien mixja ta' tiġdid fih dan il-Knisja. Knisja għandha bżonn tiġġedded kontinwament għaliex il-mixja fl-ispirtu kemm personali kif ukoll bħala Knisja, bħala komunità, għandha bżonn dejjem dawk il-mumenti li tissaffa, li tiġi purifikata, li tiġi intensifikata, illi tinħeles minn affarijiet li kienu daħlu matul is-snin li ma jibqgħux aktar essenzjali, illi l-espressjoni tal-fidi titbiddel, l-espressjoni mhux il-kontenut, l-espressjoni tal-fidi titbiddel skont iċ-ċirkustanzi storiċi li l-Knisja tkun qed tgħix fihom. Però dan it-tiġdid irid jitlaq dejjem eżistijej mill-viżjoni u mill-iskoperta tal-wiġġ veru tal-Alla muri f'Sidna Ġesu Kristu. Il-Knisja dejjem tirriskja illi tista' tagħmel tiġdid istituzzjonalizzat, tiġdid ta' istituzzjoni għaliex kull istituzzjoni umana, inkluż il-Knisja li għandha l-parti umana tagħha, il-Knisja hija istituzzjoni divina ma tibqa' istituzzjoni, ġifieri hemm l-aspett uman fiha. Jekk il-Knisja tagħmel tiġdid fuq dak il-livell, ukoll huwa livell importanti li għandu jsir, però Knisja ma nistgħux nirriduċuha għal istituzzjoni. Il-Knisja waqt li istituzzjoni ma hija profondament komunità li qed tagħmel esperjenza tal-Alla. U poplu li qed jimxi f'din l-esperjenza tal-Alla, realtà kontinwa fih li għandha bżonn tissaffa u li jaraf kontinwament hija l-viżjoni vera tal-Alla li ħafna drabi faċilment tiċċajpar fil-ħajja tagħna matul il-mixja ta' snin. Il-kelma tal-Alla turina aspett partikolari minn dak li huwa Alla tal-Bibja, Alla veru ġifieri, illi aħna jeħtieġ li niskopruh dejjem u dejjem aktar, u dan hija l-faċċata tal-ħnina ta' Alla. Alla illi hu ħnina u għalhekk iħenna. Alla li hu ħnina u għalhekk iħenna. Ħanduru daqsxejn ftit eżistej illum mill-kelma tal-Alla biex nikkontemplaw ftit din ir-realtà tal-ħnina tal-Alla. Alla li huwa ħnina, Alla li huwa ħnin. Ħanamlu dan billi se naqbdu diversi siltiet mill-Iskrittura u ħanoqogħdu niggustawhom. Jiġifieri jekk għandkom ġibu Bibja, jekk ma tkunx Bibja ħdejkom ġibu bajra u karta ħudu nota ta' daw il-vrusi li se naqsam magħkom, ħalli anke forsi tkunu tistgħu toħduhom fit-talb tagħkom personali, però nixtieqek li niggustaw kemm għandna bżonn nitalmu niggustaw il-kelma ta' Alla. Nomoduha, nixtarruha, inħallu l-mulej jitmana biha issir il-manna tagħna fid-deżert li aħna ngħixu fih fis-soċjetà tal-lum, niġu mitmuwajn ta' kuljum minn din il-manna, minn din il-kelma, li rridu nżommuha fl-arka. L-arka tagħna li hija l-qalb tagħna, t-tabernaklu ta' qalbna, l-kamra ta' ġewwa. Aħna rridu nżommu din il-kelma f'qalbna kif żammita Marija. Ħalli dan ma jkunx biss tagħlim, imma l-kelma ssir esperjenza laqgħa ma' Ġesu Kristu li hu l-kelma il-logos inkarnata skont San Ġwan. L-ewwel silta nixtieq inħoddkom leha hija mit-Testament il-Ġdid illi jagħtina San Pawl f'rittra lill-Efesin kapitlu 2 minn vrus 4 sa 5. Efesin 2 vrus 4 sa 5 meta San Pawl jgħidilna hekk. Imma Alla qed jirreferi għall-Missier. Għani fil-ħniena tiegħu bis-saħħa tal-imħabba kbira li biha ħabna. Meta aħna konna mejta minħabba fid-nubietna, tagħna ħajja ġdida flimkien ma' Kristu. Bi-grazzja intom salvi. Dawn iż-żewġ livrus eżistijej għalija personalment flimkien ma' Ġwanni 3:16 Alla hekk ħabb id-dinja li tallibni l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilefx ma jkollu l-ħajja ta' dejjem. Dak il-vers ta' San Ġwan u l-vers li għandek frajt minn Pawlu mill-Efesin. Jekk tintilef il-Bibja kollha nżommu dawn it-tnejn, żammejna l-qalba ta' dak li l-kelma tal-Alla. L-imħabba u l-ħnina infinita tal-Alla. Eżistijej lejn il-bniedem. Din hija l-viżjoni
ta' Alla. Dan huwa Alla li ġurina Sidna Ġesu Kristu. Imma Alla għani fil-ħniena. Minn hawnhekk il-Papa Giovanni Paolo II ġie ispirat biex jikteb l-enċiklika fuq il-ħniena ta' Alla. L-enċiklika li ġib l-isem Dives in Misericordia, propju dak li tfisser Dives għani in fi Misericordia, ħniena, Alla għani fil-ħniena. Anka il-Papa Franġisku nafu li l-ħniena huwa it-tema tal-pontifikat tiegħu, il-motto tiegħu. Giovanni Paolo II kien qed jispira ruħu minn din is-silta meta dik l-enċiklika ta' dak l-isem Dives in Misericordia għani fil-ħniena. Bis-saħħa tal-imħabba kbira li biha ħabna. Hawnhekk Pawlu se jurina sistijaj din l-imħabba u l-ħniena ta' Alla kif imorru fl-imkien. Hekk aħna San Ġwan jgħidilna li Alla hu mħabba. Meta nibqgħu nirriflettu ftit fil-profond, nirriflettu li Alla huwa l-imħabba kollha ħniena, merciful love. Kif jgħid ukoll il-Papa Giovanni Paolo II fl-enċiklika tiegħu fuq il-ħniena jgħid il-ħniena huwa t-tieni isem tal-imħabba. F'Ġesu Kristu l-ħniena hija t-tieni isem tal-imħabba. U Pawlu wek jaqadhom mod sabiħ, għani fil-ħniena bis-saħħa tal-imħabba kbira, mhux l-imħabba, mħabba kbira li biha ħabna. U fiex tidher din l-imħabba u l-ħniena infinita tal-eżistijaj? Meta aħna konna mejta minħabba fid-dnubietna. San Pawl qed jirreferi għall-istat tal-bniedem fid-dnub bħala bniedem li hu mejjed. U x'inhi l-mowt li qed jitkellem minnha? Hija l-mowt tal-imħabba fil-qalb tagħna. Hija l-bniedem li jinqata' minn Alla permezz tad-dnub fil-qalb tiegħu għandu l-mowt tal-imħabba. Dan meta aħna Knisja tallimna dnub il-mejjed, dnub mejjed dak li jfisser li l-bniedem tilef l-imħabba ta' Alla fil-qalb tiegħu. Ġija distinzjoni minn littra ta' San Ġwan jidinna b'nubiet li waslu għal-mowt u d-nubiet li ma jispaslux għal-mowt. Il-nubiet li waslu għal-mowt hija l-mowt tal-imħabba, l-mowt tal-relazzjoni tagħna ma' Alla, mhux tal-Alla magħna, tagħna miegħu. Li fil-qalb tiegħek tmut l-imħabba lejn Alla u tmut l-imħabba lejn il-proxmu. Issa Pawlu qed jgħidilna meta aħna konna mejtin minħabba fid-nubietna. Alla fil-ħniena tiegħu bis-saħħa kbira li ħabna tagħna ħajja ġdida flimkien ma' Kristu. Tistidina hawnhekk fededa l-imħabba u ħniena ta' Alla. Li lilek il-mulej ma jħobbokx meta inti tajjeb. Li Alla l-ħniena miegħek ma jurix meta inti tindem minn dnubietek. Ġesu meta lina waqt li aħna konna fid-dnub, mhux meta aħna konvertejna, meta aħna ddispjaċina. Aħna jista' jiddispjaċina mid-dnubiet tagħna meta narfu kemm Alla jħobbna fil-verità, dik l-indima profonda. Mhux narfu l-imħabba tal-Alla wara, imma meta aħna nifhmu kemm iħobbna aħna mbagħad nistgħu jiddispjaċina mid-dnubiet tagħna b'mod vera. Alla irid jirbaħ il-bniedem u l-bniedem tal-lum bil-imħabba u bil-ħniena tiegħu. Din hija realtà żistijaj li Pawlu xandara 2000 sena ilu u l-Knisja llum titerġa' xandara bil-qawwa kollha tagħha, bil-mezzi kollha possibbli, bl-istil ta' ħajja li tgħix il-Knisja fuq livelli differenti. Ħutna l-insara orjentali, il-Kattoliċi tal-Ist flimkien ma' ħutna l-insara ortodossi, l-ħniena ta' Alla hija mhix devozzjoni, bħalma aħna sfortunatament fuħut minna l-Kattoliċi l-ħniena ta' Alla minn hija devozzjoni. Bħal-mija l-devozzjoni ħna divina, ċertament m'hemm xejn kontra dana u jalla jkun nektar. Però xi kultant meta aħna kattoliċi nirduċu l-affarijiet tal-devozzjoni, ġifieri nagħmluhom xi ħaġa ta' talb li tieqaf u tispiċċa ma' dak il-mument partikolari, insibu l-espressjoni ta' santa, ta' xi domna, ta' xi ritratt, ta' xi devozzjoni li nqasmuha u l-affarijiet tibqa' fehm. Il-ħniena ta' Alla mhijiex devozzjoni, il-ħniena ta' Alla hija Alla nnifsu eżistijaj. Hija l-mod kif Alla jirrelata mal-bniedem, hija relazzjoni tagħna ma' Alla li hija bbażata kontinwament fuq il-ħniena tiegħu. Il-ħniena ta' Alla tinfex meta l-imħabba tiegħu tiltaqa' mal-dnub mal-miżerja tal-bniedem, hemmhekk li l-imħabba ssir ħniena. U allura anke l-imħabba tagħna eżistijaj ma jistax ikun li ma ssirx ħniena f'ċerti mumenti. Fil-ħajja tal-komunità nisranija quddiem nies li jgħixu fid-dnub. Fil-relazzjonijiet ta' bejnietna, meta ħadd jonqosna, min iħobb ma jistax ma jkunx ħanin. Jekk l-imħabba ma tiġix trasformata fi ħniena, hemm xi ħaġa ħażina f'dik l-imħabba. U dik l-imħabba fil-verità tieqaf tkun imħabba.
Alla sistijaj ma jaqafx iħobb il-bniedem qudiem id-dnub tiegħu, u għalhekk li maħabba tiegħu tiġi trasformata fi ħnina. U nixtieq nistaqsik, jekk aħna rridu knisja, komunità nisranija mġedda, issa għal-moment insal isqof il-Papa u l-Kappillan, li mħabba tiegħek fil-komunità nisranija, mhux qed ngħidlek ma nies li ma jemmnux ma l-insara ħutek. Li mħabba tiegħek qiegħda ssir ħniena jew aħna moħħna biss biex niġġudikaw. Il-Knisja hija l-post, inti qed tgħin biex il-Knisja tkun il-post fejn il-bniedem jesperjenza ħnina talla. Jew il-Knisja qegħdin nirriduċuha għal ġudizzju. Fil-komunità nisranija illum verità għandna spazju biex il-bniedem jesperjenza l-ħnina jew moħħna biex niġġudikaw il-xulxin. Kemm il-lajċi lill-lajċi, kemm is-saċerdoti lill-lajċi, kemm is-saċerdoti lill-lajċi. Kemm l-awtoritajiet tal-Knisja fuq il-poplu Talla, kemm il-poplu Talla fuq l-awtorità tal-Knisja. Ċertament il-ħna Talla mhix illi Alla jarqajnieħu kollox jibqa' dejta fux. Qudiem kollha ċans nitkellmu iktar għax dan it-tiġdid spiritwali tal-Knisja hija purifikazzjoni anke mid-dnub, il-ħna Talla tippurifikana mid-dnub ma taċċettax id-dnub fil-bniedem. Imma l-attitudni qudiem id-dnub tal-bniedem huwa li dan Alla xi ħobbna jiċċekkenu jatina l-ħajja ġdida u irtiqlana mill-mewt mid-dnub. Aħna għandna din l-attitudni li rridu nagħtu ħajja ġdida lin-nies ta' madwarna. Irridu nagħtu ħajja ġdida il-minu fid-dnub jew irridu li hu jinqala. Ġesu ma ġiex biex jaqlana biex ninqala aħna. Ġesu ġie jatina l-ħajja, hemm differenza kbira. Aħna ħafna drabi nippretendu nistennew nies li jridu jikkonvertu jinbidlu huma. Mentri aħna l-mulej sejħinna biex aħna nagħtu din il-grazzja, aħna nħobbu, aħna nuru l-ħniena u dik biss li ssib il-qawwa l-kapaċità f'qalb il-bniedem li jista' jitbiddel. Il-bniedem miżistijaj jitbiddel biss meta jħossu maħbub, mhux meta tipprova tibdlu. Nistgħu nagħmlu mit-telf plitka biex nies jikkonvertu għax jikkonvertux. Ħobbuhom u jitbidlu. Uru ħniena u jitbidlu. Eżistijaj. Għawek Pawli dinna tana din il-ħajja ġdida. U għalek bi grazzja intom salvi. Bi grazzja. Mhux bl-opri tagħna aħna nsalvaw. Din hija kienet dibattitu kbir eżistej bejn il-Luterani, il-Protestanti u l-Knisja Kattolika. Aħna ċertament il-kol kemm aħna nemmnu Protestanti, Luterani, Ortodossi, Kattoliċi li aħna nsalvaw bil-ħniena Talla, ma nsalvawx bl-opri tagħna. Ma nsalvawx għal-merti tagħna. Jiġifieri nsalvaw biss bil-ħniena lil mulej wara magħna. Però ma nsalvawx mingħajr l-opri tagħna, ma nsalvawx bihom, però ma nsalvawx mingħajrhom. Għaliex? Għaliex l-imħabba tiġi murija fil-prattika eżisti. Jiġifieri aħna salvati bl-imħabba, però jekk ma nikkollaborawx ma' din l-imħabba bl-opri tal-ħniena, bl-opri tal-imħabba, allura aħna stess inkunu qegħdin naqtlu din l-imħabba fil-ħajja tagħna, aħna stess nagħtu bis-seq il-ħniena, aħna stess ma nkunux qed naċċettaw din il-grazzja tagħha fil-ħajja tagħna. Mela ħansalvaw bil-ħniena Talla mhux bl-opri tagħna, però maħniex ħansalvaw mingħajr bl-opri tal-ħniena, mingħajr atti ta' karità. Jiġifieri din diskussjoni twila eżisti bejna l-Kattoliċi aħna nkwotaw il-San Ġagbu, l-Protestanti kwotaw il-San Pawl. Il-verità hija l-kelma Talla sħiħa li rridu noħduha, ma nistgħux naqssuha jew ninterpretawha minn naħa u minn oħra. Illum qegħdin naraw ma' din il-ħniena eżistijaj li l-mulej quddiem il-miżerja quddiem id-dnub tagħna irid jiġi jagħtina ħajja ġdida. Din eżistijaj. Anke l-Knisja għandha bżonn tesperjenza l-ħniena fiha nfisha. Il-Knisja wkoll eżisti xi drabi tgħaddi minn stat ta' mewt, stat ta' dnub. Il-Knisja xi drabi tgħaddi minn stat ta' mewt u stat ta' dnub. Però Alla qatt ma jitlaq il-Knisja tiegħu. L-għarusa tiegħu ħobba wisq il-mulej Ġesu. Irid jara sabiħa bla tikmix bħal mija l-Madonna Immakulata li hija sinjal ħajta kif il-Knisja għandha tkun. Knisja li marsa biss ma' Ġesu, Knisja li bħal Marija tikkontempla l-kelma Talla f'qalba. Knisja li bħal Marija taqdi l-Eliżabetta, taqdi l-foqra ta' żminijietna. Knisja li bħal Marija titlob mal-Apostli fiċ-ċinaklu, Knisja li titlob. Knisja li mal-ewwel komunità Marija ċelebrat l-Ewkaristija, allura Knisja li madwar l-Ewkaristija. Knisja li bħal Marija tistenna l-Ġesu jerġa' jiġi, kif il-Madonna stennitu bħerqa u b'imħabba jiġi lura mill-mewt.
Ekku kull knisja qed tistenna l-Ġesu jerġa' jiġi fit-tieni miġja tiegħu fil-Parusija. Hekk il-Madonna tant figur sabiħ tal-Knisja, però ftakru l-Madonna kienet l-ewwel waħda illi xandret il-ħnina tagħha meta fil-Magnificat hija titlob l-ħnina tiegħu tinferex f'kull żmien. Mela anke l-Knisja llum tkun bħal Marija li xandar il-ħnina tagħha l-umanità. U bħal Marija li esperjenzat il-ħnina tagħha fi żminijiet tal-Knisja llum tesperjenza l-ħnina tagħha fi żminijiet tagħna. Is-istijej jridu nagħmlu tama u kuraġġ kbir li l-mulej fil-ħnina tiegħu se jkompli manifesta juri li l-nifsu ma jitlaqx il-Knisja tiegħu. Fit-Testament il-Qadim għandna diversi siltiet li jitrattaw dwar din il-ħnina tagħha. Il-Ktib ta' Daniel, kapitlu 9 vers 9, mek għandna talba li Daniel jagħmel minħabba l-poplu tagħha. U jgħidlu hekk: Minan Alla sidna il-ħnina u l-maħfra għax aħna qomna kontrih. Aħna qomna kontrih, aħna ċħadna l-Alla bidnub tagħna. Pero Alla iwieġeb għaċ-ċaħda li aħna nagħmlu bidnub tagħna billi jibdilha fi ħnina. Alla jagħtina l-ħnina u l-maħfra. Daniel kellu dil konvinzjoni, ma qatax qalbu għax il-poplu għam kontra Alla. Ma qatax qalbu għax il-poplu ħada kontra l-valuri ta' Alla, bħalma llum ma rridux naqtaw qalbna għax il-poplu ħada kontra l-valuri nsara. Hija aħna ngħixu f'soċjetà eżistijej, soċjetà li mhijiex nisranija. Aħna bħala nsara kattoliċi rridu nqisu luna fil-minoranza. Aħna ngħixu f'soċjetà illi hija ambigwa ħafna fejn tidħol il-fidi nisranija għax fuq naħa għandna ħafna sinjali kattoliċi fis-soċjetà tagħna, xlaleb, statwi, l-innu Malti huwa talba, ġifieri għandna diversi elementi fil-kultura tagħna jirriflettu l-Alla, però fil-valuri tagħna m'għadniex nirriflettu fuq ċerti livelli bħal huwa żwieġ, bħal huwa l-familja, bħal hija l-viżjoni tas-sesswalità fil-bniedem, m'għadhomx jirriflettu l-valuri tal-kelma tal-Alla, m'għadhomx jirriflettu, imma ngħix ma jirriflettux il-valuri tal-Knisja, ma jirriflettux il-fidi vera f'Alla l-imbierek. Naħseb xi drabi llum hemm bżonn nitkellmu aktar miċ-ċentralità ta' Ġesu ta' Alla fil-ħajja tal-bniedem milli tal-Knisja. Mhux biex nifirdu Knisja minn Kristu dik tkun ereżija, però hemm bżonn li l-bniedem qabel ma jintaqa' mal-Knisja forsi hemm bżonn jintaqa' aktar direttament ma' Ġesu, u mbagħad ikun Ġesu li jġibu lura fil-Knisja, fil-komunità bħalma ġara d-dixxipli ta' Emmaus li wara ntaqgħu ma' Kristu marru lura fil-komunità. Għax drabi jista' jġilu l-bniedem tal-lum illi fil-komunità il-Ġesu jħossu li mhux ħaj isu mejjed, u allura jitbiet. Ġesu jmur ifittex daw in-nies b'xi mod jagħtihom din l-esperjenza tiegħu jġibhom lura. U hekk jagħmel il-mulej u din hija l-ħnina tiegħu li jrid juri mal-poplu tagħna llum il-ġurnata eżistija. Ma rridux naqtaw qalbna. Jekk il-poplu tagħna qed jitbiet mill-komunità nisranija, jekk il-poplu Malti qed jitbiet mill-Knisja, jekk il-poplu Malti jħoss jew uħud, ma nistgħux inġeneralizzaw ta' jgħidu l-poplu Malti naħseb ikunu fi żball meta nitkellmu hekk. Ma jekk uħud mis-soċjetà tagħna qegħdin jitbedu anke jekk forsi qed jiżdiedu, huma bħal dixxipli ta' Emmaus illi m'għandhom l-ebda tama aktar f'Ġesu fil-Knisja tiegħu, aħna konvinti, jiena konvint li l-mulej se jibdel dis-sitwazzjoni bil-ħnina tiegħu. Aħna rridu nemmnu f'dil-ħnina infinita tagħha u Alla ħisib il-motu kif Ġesu sab il-mod kif ma intaqa' ma' daw id-dixxipli biex ġabhom lura fil-komunità, il-mulej ħajqajjem persuni, ċirkustanzi, realtajiet sabiex ikun jista' juri l-imħabba u l-ħnina tiegħu mhux biex il-Knisja tkun xi poteri fis-soċjetà, xejn minn dan, dawk huma żminijiet passati, biex il-Knisja tkun għaddejja fis-soċjetà. Kif Ġesu qalilna jiena qiegħed fostkom nagħmilha tgħaddej. Hekk tkun il-Knisja fis-soċjetà, tagħmilha tgħaddej. Il-Knisja tkun Knisja li turi ħnina, b'hekk tkun għaddejja. Wara li qiegħed esperjenza l-ħnina, il-Knisja tmur taqdi u tagħmel l-opri ta' ħnina. Hekk il-mulej iridna llum. U Daniel dan fehmu. Daniel fem li mekija li l-poplu ċaħat il-Alla, però għax Alla waħanin, allura għatem il-possibilità tal-maħfra għal dan il-poplu. Ir-re David eżistijaj, fid-dialogu li kollu ma' Gad, il-profeta, jażel li qudiem il-kastigi li kienu ġejjin fuqu, jippreferi li ġudika Alla milli ġudika il-bniedem. Għaliex? Għaliex kien konvint li Alla fil-ġudizzju tiegħu se jkun ħanin. Ma jistax iwarrab il-ħnina. Is-salmi minnhom jgħidulna fil-korla tiegħek mulej ġib quddiem għajnejk il-ħnina. Isimgħu xejn David it-tieni ktieb ta' Samuel, chapter 24, verse 14.
David wieġeb il-Gad, inħossni f'diqa kbira, ħallini naqafit il-mulej, għax kbira l-ħnina tiegħu, imma ma rridx naqaf idej il-bnedmin. Kemm hija sabiħa żistijaj dil-kelma tas-Sultan David. David fem li żbalja. Fem li l-iżbal tiegħu kien ħaq u ġudizzju. Però prefera l-ġudizzju tal-Alla mill-ġudizzju tal-bniedem għaliex fem illi fil-ġudizzju ta' Alla hemm il-ħnina. Alla kif tgħid Santa Teresa tal-Bim minn Ġesu, tgħid li l-mulej tagħni nara kollox mill-ħnina tiegħu, inkluż il-ġustizzja. Tgħid Alla biex ikun ġust ma jistax ma jkunx ħanin. Biex ikun ġust miegħi jrid jara fid-djufija tiegħi, jrid jara fil-limitazzjoni tiegħi, jrid jara fl-lama tiegħi. Allura Alla biex ikun ġust miegħi ma jistax ma jurix ħnina. Teresa tal-Bim minn Ġesu tifhem li l-ġustizzja hija parti mill-attribut tal-ħnina tal-Alla. Tal-ħnina tal-Alla u kif tgħidilna l-kelma tal-Alla stess, il-ħnina tirbaħ fuq il-ħaq. X'qed jirbaħ illum fil-Knisja? X'qed jirbaħ illum bejnietna? Il-ħnina qiegħda tirbaħ fuq il-ġudizzju. Fil-verità, dik il-kelma tal-Alla eżisti, da mhux tal-im tiegħi. Ma David dan fehmu, aħjar jiġġudikani Alla xi ħanin bil-ġudikani l-bniedem li mhux kapaċi jara ħnina miegħi. U din eżistijaj għandna din ir-realtà li tidher fuq mill-paraboli tagħna Ġesu, meta Ġesu dak il-qaddej li kellu ħafna dejn is-sit jaħfirlu. Mela kien ġust u ħanin miegħu. Imma mbagħad ma kienx kapaċi jaħfer lil ta' taħtu. Ma wrix ħnina u minħabba f'hekk jitlef il-ħnina anke tal-Alla fil-ħajja tiegħu. David fehem li Alla fil-ġudizzju fuqna huwa ħanin. Aħna għandna din it-tama, jew aħna mwerwrin minn Alla sistijaj. Tgħidu li mal-biża' tal-Alla m'għandix tkun, ta' żgur li għandha tkun il-biża' tal-Alla. Alla ħares m'għandniex il-biża' tal-Alla u fejn m'hemmx il-biża' tal-Alla m'hemmx għerf, skont il-kelma tal-Alla. Però l-biża' tal-Alla mhix biża' minn Alla. Il-biża' tal-Alla li jiena meta nifhem kemm li mulej jħobbni, jiena nibża li nweġġu lura, jiena nibża li nitilfu. Il-biża' tal-Alla hija ta' xi ħadd li tħobbu prezzjuż, xi ħadd li inti tagħmel minn kollox biex ma titilfux, bħal meta ġuvni jħobb tfajla jibża li jitlifha. Dik il-biża' tal-Alla. Bħal ġenituri li jibżaw jitilfu l-ulidhom, dik il-biża' tal-Alla. Hekk tkun il-biża' tal-Alla fil-ħajja tagħna. Li jiena nibża nitlef l-Alla bid-dnub. Allura nagħmel minn kollox biex ma nidnibx, nobgħod nisker, nitqalla dnub fil-ħajja tiegħi għax ma rridx nitlef l-Alla fil-ħajja tiegħi. Jiġifieri dik il-biża' tal-Alla. Ma għandna nies eżistej li forsi jibżaw minn Alla. Kif tista' tkun knisja mġedda jekk il-poplu tal-Alla jibża minn Alla? Irid ikollu l-biża' tal-Alla mhux il-biża' minn Alla. Għan d-sir tikonna din il-fiduċja totali għamja f'din l-esperjenza tal-ħnina tal-mulej Ġesu magħna. Jekk din mhux se tkun fina kif kienet f'David, kif ħad tkun fl-oħrajn? Il-ktib tas-Salmi, Salm 5 vers 8 jgħidilna: imma jien għat-tiba kbira tiegħek nista' nidħol ġewwa darek. Nixtieħed quddiem is-santwarju mqaddes tiegħek mimli bil-biża' tiegħek. Ara. Għalfejn nista' nidħol quddiemek mulej fil-preżenza tiegħek? Minħabba t-tiba u l-ħnina tiegħek, mhux minħabba fija. Għax kif qalilna Pawlu bi grazzja antom salvi. Għaliex nemmen fil-ħnina tiegħek lejja jista' jkolli l-biża' tiegħek issa. Għax kif jista' jkun jiena ma nibżax li nitlef Alla daqshekk tajjeb u daqshekk ħanin. Kif jista' jkun jien ma nibżax li nitlef il-Ġesu f'ħajti li hu daqshekk twajjeb u daqshekk ħanin. Jew kif jgħid San Franġisk li hu daqshekk ħelu ta' min iħobbu u ta' min jixtiequ. Kemm sabiħa eżistej, jekk kienet tmisli qalbi dik klim ta' Franġisku li fehem it-tjubija tal-Alla li hu daqshekk ħelu ta' min iħobbu u ta' min jixtiequ. Aħna għandna di relazzjoni mal-mulej. Irridu verament nemnu f'din il-faċċata ta' Alla li hu ħanin u nibżaw li nitilfu l-ħnina tal-Alla. Mhux nibżaw mill-ġudizzju tiegħu għax fil-ġudizzju tiegħu mill-ħnina, imma li nibżaw li nitilfuh. Eżistijaj. Hemmhekk nkunu qegħdin nikkonvertu ta' vera. Meta mhux biss ma nagħmlux id-dnub, imma meta dnub noboduh għax ma rridux nitilfu l-Alla, il-Kristu mill-ħajja tagħna. Jalla eżistijaj dan il-kliem tas-Salm. Nixtieq nagħlaq bih żommuh fil-qalb tagħkom. Imma jien għat-tieba kbira tiegħek nista' nidħol ġewwa darek. Ninxteħed quddiem is-santwarju mqaddes tiegħek mimli bil-biża' tiegħek. U jekk ngħixu dan, il-mulejja jagħtina slim.